B'investiment ta' aktar minn €900,000 l-Aġenzija Support tgħaddija bi proġett ta' ristrutturar u tiżbieħ fil-Learning Hub ta' Insielem f'Għawdex. Dan il-proġett li hu mifrux fuq 3 snin huwa maħsub li jkomplu jżid l-ispazju minn fejn l-Aġenzija Support u entitajiet oħra iwasslu servizzi f'ambjent modern u aċċessibbli. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Oliver Scicluna enfasizza dwar il-bżonn u l-impenn tal-Aġenzija li tinvesti f'Għawdex. Minn hawn quddiem nixtiequ nħarsu li nkabru l-operat tal-Aġenzija f'Insielem Hub filwaqt li naqdu ma' entitajiet oħrajn biex flimkien noħolqu center point fejn jiltaqa' kulħadd u l-Għawċin ikollhom is-servizzi li qed jingħataw ġo Malta ġo Gżira ta' Għawdex stess. Waqt żjara uffiċjali l-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli qalet li b'dan il-proġett persuni b'diżabilità f'Għawdex jingħataw l-aqwa servizz possibbli fl-aħjar ambjent possibbli. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri saħaq li l-persuni b'diżabilità dejjem kienu għal qalb dan il-Gvern u xhieda ta' dan huwa numru kbir ta' inizjattivi li twettqu matul l-aħħar snin.